Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Internu xogħol Byron Camilleri ippreżentaw id-dokument għal konsultazzjoni pubblika bilan li jirriforma il-mod kif jiġu f'pajjiżna ħaddiema minn pajjiżi terzi, jiġifieri pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea, b'4 prinċipji ċari u 32 rakkomandazzjoni fid-dokument imsejjaħ il-Malta Labour Migration Policy, il-Gvern qal li riżultat aħħari irid ikun li jissaħħaħ il-kontroll tal-awtoritajiet Maltin f'dan il-proċess f'waqt li jittejjeb il-ħarsien tal-ħaddiema kollha, dan biex fil-waqt li tkun rispettata id-dinjità ta' kull ħaddiem ma jkunx hawn kompetizzjoni inġusta fis-suq tax-xogħol li tista' anke tolqot ħażin lil ħaddiem Malti. Id-dokument issa jinsab online biex kulħadd ikun jista' jgħid tiegħu fit-tnedija ta' din il-politika waqt konferenza l-aħbarijiet il-Prim Ministru qal li permezz tagħha il-Gvern qed jippreżenta politika kruċjali li twassal lil pajjiżna għal livell jmiss. Dr. Abela fisser kif politika pro-market li hu favorija il-Gvern tfisser politika ekonomika tajba kemm għan-negozji iżda anke għall-familji. F'pajjiżna nemmen u hekk se jsir li għandhom jidħlu biss dawk il-ħaddiema illi s-suq tax-xogħol verament jeħtieġhom. U dak il-bżonn mbagħad niddeterminawh u jiddeterminawh l-awtoritajiet rilevanti ta' pajjiżna abbażi ta' kriterji ekonomiċi u soċjali wiesa'. Il-Prim Ministru qal li l-bogħod mill-populiżmu dan il-Gvern se jġib bidla importanti oħra bi stabilità u appoġġ anke lil min iħaddem b'mod serju. Nemmen ta' bilħaq illi l-aqwa opportunitajiet ekonomiċi għandhom l-ewwel jinħatfu miż-żgħażagħ Ħawċin u Maltin u mill-ħaddiema kollha Ħawċin u Maltin l-ewwel. U finalment, jekk imbagħad xorta jkun hemm lok illi jinġibu ħaddiema barranin, irridu nkunu ċerti illi ma jkun hemm ebda forma ta' sfruttament. Id-dinjità tal-ħaddiem mhijiex xi ħaġa illi aħna nistgħu qatt nagħmlu xi kompromess magħha. Ġej minn fejn ġej dak il-ħaddiem. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri spjega li dak li hu meħtieġ għal pajjiżna qed inresquh il quddiem. Il-pajjiż tkellem ħafna dwar il-bidla f'dan is-settur u issa il-mument li nwettqu. Min jinvesti fil-ħaddiem ser isib min jassistih, ser isib ukoll in the long run mhux biss se jonqoslu l-ispejjeż imma wkoll se jonqoslu l-burokrazija. Min jabbuża mill-ħaddiem għandu trabil. Dak huwa il-mod kif qed inħarsu għaliex aħna gvern ġej minn partit ukoll illi ma jippermettix li f'pajjiżna jkun hawn min jabbuża mill-ħaddiema. Il-konsultazzjoni pubblika miftuħa sa' 9 ta' frar u qed jista' jgħid tiegħu fuq publicconsultation.gov.mt.